permets taħħa rajna il-punti li setta kienem mistoqsija fuqhom minnha Maltija dwar id-draft li qed jiġi ċirkulat u li qed jiġi diskuss bħalissa. Inħossu illi il-pożizzjoni preżenti hija waħda soddisfaċjenti għalina għax tħares il-punti ta' prinċipju tagħna. Il-punti ta' prinċipju tagħna huwa li dan m'għandux ikun ftehim pereżempju. Soċjali għal-Renju Unit mandu jkun IVA għal-Renju Unit ma disponibli għal kulħadd, kull jista' jkun f'pożizzjoni simili. Jidher dak il-prinċipju qiegħed jinżamm b'mod wiesa' ħafna li kien mixjin fid-direzzjoni tajba dak li għandu x'jaqsam bħala Malta, bħala naħsbu aħna bħala Malta. U allura jien naħseb li sa jkun qed nidħol fil-laqgħa li ġejja. Attitudni pozittiva li nkun qiegħed nappoġġja id-draft li ħajkun hemmhekk minn hawn u ftit tal-ħin ieħor salvo li jkun hemm xi sorpriżi fl-aħħar, jiġifieri dik dejjem trid tagħmel għax inti fl-aħħar mid-aħħar m'għandix kontroll fuq id-draft finali, imma l-attitudni tagħna tkun pożittiva. Qed jiġi rapportanti li l-Polonja tagħmel ħafna pressjoni qed tipprova li l-cuts fuq il-welfare benefits ikunu l-inqas possibbli, mill-li qed tara inti, mill-li tisma' inti hemm ġew, x'livell ta' oppożizzjoni hemm, kemm hija realistika li ħajas l-ħin? Sabu huwa normali ħafna li kull pajjiż jiddefendi l-interessi nazzjonali tiegħu. U għalhekk naħseb li qed jagħmel Polonja huwa xejn ġdid, huwa xi ħaġa li qed jista' kien jista' jaħseb fuqha u jimmaġina. Naħseb hemmhekk ukoll forsi huwa l-ikbar skoll. M'għandihomx torta x'għandhom. Li jittel ufta persuni kolla li jiexu fl-Ingilterra u li jistaw they might start to lose. Naħseb il-soluzzjoni jemmek tkun li tagħmel differenza bejn in-nies li hemm diġà u n-nies ġodda li jistaw jiġu. Naħseb il-soluzzjoni, mhux naħseb is-soluzzjoni li qiegħda tinħema hija f'dik il-linja. Bil-forsi jrid ikun hemm kompromessi jiġifieri kulħadd irid jiċċedi biċċa żgħira xi kellha ma jasal. Taħseb li David Cameron se jkollu l-ftehim li waslu biex jirbaħ il-referendum għalli l-Ingilterra tibqa fil-Unjoni Ewropea? Jekk jirbaħ xi u le, poplum jisirid irid jiddeċiedi. Fil-fehma tiegħi ħajkun ftehim li ħajkun wieħed sinifikanti għall-Ingilterra u nkellhom.